Dar Papa Franġisku fi Fleur de Lis, waħda me 3 djar imħadma mill-Fondazzjoni Dar Elena, tipprovdi bejn 40 u 50 ikla kuljum lil dawk li jinsabu fil-bżonn. Dan qalu Ian Galia, amministratur ta' djar f'kumment ma' Net News. Minn barra l-ikla ta' nofsinhar, Dar Papa Franġisku toffri wkoll servizz ta' night shelter li kun użat minn medja ta' 18-il persuna kull lejl. On average, ħana jkollna qisu 18-il persuna li jużaw in-night shelter ġewwa Dar Papa Franġisku li huwa male shelter. U fil-rigward tal servizz tal-ikel, we average 40 to 50 meals a day. Dawn id-dettalji ħarġu waqt konferenza tal-aħbarijiet fejn kienet imnedija borza ta' studju fil-memorja ta' Charles Micheli, attivist li ħadem biex jiġilet il-faqar felu is-sena mill-mewt tiegħu. Il-borza ta' studju li jiffinanzjata mill-Fondazzjoni Alfred Mizzi hi ta' 5,000 euro fis-sena bilan li jgħinu persuni li huma attivi f'dan il-qasam biex ikomplu ikabru l-arfin u jkunu aktar effettivi fil-ħidma tagħhom, kif spjegat mill-professur Carmel Borch. Qed nagħmluha ċara li dan huwa scholarship għal min huwa attiv, jiġifieri mhux sempliċement jitkellem dwar il-fqar, mhux sempliċement jikteb dwar il-fqar imma huwa attiv fost il-fqar. U allura dan huwa scholarship immirat għal dawk in-nies li jista' jkollhom degree però jista' jkun ukoll li ma jkollhomx degree li jridu jkomplu jtejbu is-servizz tagħhom lill-fqar. F'kumment ma' Net News, l-armla ta' Charles Micheli, il-Kummissarju għat-tfal Pauline Micheli, saħqet dwar l-importanza li l-legat ta' Charles Micheli jibqa' jkun sostnut b'inizjattivi bħal din il-borsa ta' studju. Meta ddeċida li jitlaq mill-gazzetta u l-ġurnalizmu imma jagħmel volontarjat, kienet deċiżjoni jibsa malih kienet importanti. Għaldaqstant ħsibna li importanti li nżommu ħajja ħaj il-legat li ħalla. U bekk nofru opportunità lil-nies oħrajn li jaħdmu f'dan il-qasam li jixtiequ jew jieħdu esperjenzi jew inkella anke jkomplu l-istudji tagħhom biex joffru servizz tagħhom lill-emarġinati u l-fqar. Fondazzjoni Dar Elena imma mula minn Fondazzjoni Alfred Mizzi, Caritas u l-Gvern Malti. Antonello Gauci, trustee tal-Fondazzjoni Alfred Mizzi, esprima soddisfazzjon li din l-inizjattiva se tikkontribwixxi biex iżomm ħajja il-memorja ta' Charles Micheli. U qal il-għan tal-Fondazzjoni u li jkun hemm aktar persuni li jkollhom il-ħiliet meħtieġa u li jkunu fuq quddiem biex ikunu ta' spalla għal min qed ibati.